Il-faċilitajiet fis-santwarju tal-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandonati, l-AAA, qed jipprovdu ambjent aktar adattat għall-annimali u aktar komdu għall-volontira wara li tlessew xogħlijiet ta' manutenzjoni permezz ta' skema ta' finanzjament immirata lejn santwarji madwar Malta u Għawdex. Ix-xogħlijiet li saru waslu biex jitibu l-kundizzjonijiet fejn jinżammu l-annimali, b'enfasi fuq ambjent aktar sigur, nadif u adattat għall kura tagħhom. L-iskema li tipprovdi sa' 10,000 euro għal kull santwarju eliġibbli tħalli impatt konkret fuq diversi organizzazzjonijiet li jaħdmu fil-qasam tal-ħarsien tal-annimali għaliex permezz tagħha tiwettqu xogħlijiet essenzjali li qabel kienu diffiċli minħabba restrizzjonijiet finanzjarji. Għajnuna bħal din li nagħti tfana l-qudiem, eżempju din tal-maintenance aħna qatt ma aħna qogħdu nofqu ħafna flus fil-maintenance bidna naqseg bills. Allura xi ħaġa bħal din stajna nduru l-post kif suppost inġibuh aħjar u nġibuh aktar komdu għall-annimali. Id-direttur tad-Direttorat ta' Trattament Xieraq tal-Annimali Joseph John Vella faħħar lill-AAA għal mod kif investaw il-fondi biex itejbu l-infrastruttura u jkomplu joffru servizz essenzjali. Is-santwarji huma importantissimi minnaħa ta' aspett ta' trattament xieraq tal-annimali u qed joffru servizz indispensabbli u għaldaqstant dawn l-iskemi aħna rridu nkomplu nsostnuhom u nsaħħuhom. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġija Sajd qalet li din l-iskemi importanti biex jissaħħaħ il-livell ta' kura u protezzjoni tal-annimali fil-pajjiż u sostniet li permezz ta' din il-miżura qed jingħata appoġġ konkret lis-santwarji li jaħdmu bla waqfien biex jieħdu ħsieb annimali abbandonati filwaqt li jinħoloq ambjent aktar xieraq għalihom.